Il-jum seba il-jum illi fih nistaw nejdu Malta tagħna il-koll. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Prim Ministru elett Joseph Muscat f'mass meeting ta' ċelebrazzjoni fuq il-Fossos tal-Florjana. Joseph Muscat qal li dan kien mandat li seta' jiksbu biss moviment u mhux partit tal-passat. Dan huwa mandat illi kisbu moviment. Hija politika ġdida dik illi wedna illi ħankunu qegħdin nagħmlu u mal-ewwel ġurnata dan il-moviment ħajkun qed jiggverna ta' moviment tal-Maltin u tal-Awċin kollha kemm huma. Il-Prim Ministru elett qal li dan kien l-ikbar sinjal li bat il-poplu sa mill-indipendenza sal-lum. Il-poplu Malti u Awċi mill-indipendenza l-hawn qatt ma ta' sinjal u mandat daqshekk ċar lill-ebda gvern tal-ebda partit. Iżda dan il-mandat b'saħħtu ma jfissirx li gvern ġdid se jibqa' għaddej minn fuq kulħadd, għaliex dan se jkun gvern tal-poplu Malti u Awċi kollu. Fuq il-Fossos tal-Florjana, Joseph Muscat tenna l-appell tiegħu biex minn għada kulħadd joħroġ lid tal-biberija taħt lajta ta' Malta tagħna l-koll. Jien ngħidilkom minn għada għatu lid tal-ħbiberija lil kulħadd u għejdulhom il ta' madwarkom Malta hija tagħna l-koll. Malta hija tagħna l-koll. Il-Prim Ministru elett fil-waqt li qal li fil-jiem li ġejjin se tibda l-ħidma tal-Gvern stiden lil kulħadd tal-mass meeting nhar is-Sibt li ġej. Nhar is-Sibt li ġej fil-għaxija nerġgħu nintaqgħu hawnhekk fil-Fossos tal-Furjana ħalli flimkien bħala poplu wieħed maqut ngħidu lil kulħadd lid-dinja kollha iva Malta tagħna il-koll. Joseph Muscat huwa l-persuna li jista' jaqqa' dan il-pajjiż. Iġib lil Malta f'pajjiż ta' poplu wieħed. Joseph Muscat jitkellem il-lingwa tagħna. Li Joseph Muscat jien nafdaħ għax iwettaq dak li wiegħed. Malta tiegħi, Malta tiegħek. Inħoss li Joseph Muscat qed jitkellem f'ismu. Jiena nemmen f'Joseph għax Joseph jemmen fija.